Il-problema ta' nuqqas ta' sodod fl-isptar Mater Dei waħda li ntirted fi żmien it-tmexxija tal-Gvern Nazzjonalista benqalu l-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia. Biex jimmitiga l-problema, il-Gvern diġa ħoloq post tal-40 sodda ġdida. Is-sodod huma maqsumin fuq 31 sodda fi swali akuti, 5 sodod fil-Burns Unit u 40 sodda oħra fid-Day Ward tal-Uroloġija. Tnida l-pjan biex sal-aħħar tas-sena 2015 jinbnew żewġ swali akuti ġodda li jesaw 68 pazjent. Il-Ministru tas-Saħħa qal ukoll li n-nuqqasijiet li jeżistu fis-sistema ta' kura komunitarja u primarja li ma jħarsux l-interessi tal-anzjani qed jiġu indirizzati anki bl-għajnuna tas-Segretarju Parlamentari Franco Mergia. Sa jinfetħu f'xahar 47 sodda oħra barra li minn San Vincent stess bifteima Union ukoll jinfetħu numru ta' sodod temporari waqt dan l-istaġun. Il-Ministru temm jgħid li qed issir ħidma kbira sabiex tinstab soluzzjoni dejjima fejn l-użanza li meta tiġi x-xitwa u tibda l-kriżi fl-isptar tintemm darba għal dejjem.